Mal-1300 persuna jużaw is-servizzi tal-Fondazzjoni Inspire. Fondazzjoni li kienet tieħu mal-1,000,000 euro fis-sena mingħand il-Gvern li iżda minn sentejn ilu l-hawn naqsla l-flus b'170,000 euro fis-sena. Issa l-Fondazzjoni tinsab taħdidiet mal-Gvern bit-tama li daw il-flus terġa' toħodhom lura. Nhar l-erba' li ġejjin uffiċjali tal-Inspire ser jiltaqgħu mal-Ministru Chris Sajde. Jidher li hemm soluzzjoni li nistgħu naslu għaliha. Qed diskutu mal-ministeri differenti biex naraw kif ħansolvu l-problema, ma jidher li hemm ċans tajjeb li din il-problema tissolva mill-iktar fis malajr. Sa dan it-tant bejn it-23 u 29 ta' April li ġej se ssir maratona tal-hawn fi 3 pixxini differenti. Bilan li l-Inspire tiġbor iktar fondi. Maratona li fost l-oħrajn għandha lan li tippromovi l-hawn bħala attività fiżika li tagħmel il-ġid. Dawk li jridu jipparteċipaw f'din l-attività jieħdu l-ewwel awma u jgħinu lill-Inspire jistgħu jibbukjaw fil-lira billi ċemplu fuq 21-89-0000. Il-pixxini fejn se ssir l-attività huma dawk tal-Inspire f'Marsa Scala, dik nazzjonali f'Talqroq u dik tal-Malta Football Association parti mill-Istadium Nazzjonali.